Dwar il-ħolqien tax-xogħol, Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista se jżomm lill-Gvern responsabbli għal wegħda li ma żammx ta' 7,000 impjieg ġdid fi Smart City. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista għamilha ċara magħtikom li bi gvern ġdid se jsibu Maltin illi magħhom ikunu jistgħu jaħdmu. Aħdmu aktar minn qatt qabel biex iġġibu xogħol lejn Malta. U tiddejqu xejn illi din il-ħidma iżżiduha fil-ġimgħat li ġejjin. Aħna mhux se neħduha kontrikom, anzi naħduha f'ferħa jekk qabel l-elezzjoni jitħabbar illi fl-aħħar ġej xi tip ta' xogħol jew investiment fi Smart City u għednielhom insew l-elezzjonijiet. Tiġix qabel jew tiġix wara, aħna l-Malta tagħna rriduha tfur bix-xogħol. Joseph Muscat semma żjara li għamel fil-jiem li għaddew fil-fabbrika Methode u qal li din il-kumpanija tixtieq tkabbar biex toħloq aktar xogħol. Iżda minflok il-Gvern se juża biċċa art dejn il-Methode biex jiżviluppa corporate village li jinkludi appartamenti, uffiċini u showrooms. Il-Partit Laburista jemmen li l-Gvern m'għandux jidħol f'kompetizzjoni mal-privat iżda għandu jagħmel il-wisa lill-privat biex dan jimxi l qudiem. Joseph Muscat qal li gvern ġdid se jimbotta l-qudiem l-idejat li jagħmlu sens bħal żvilupp fuq il-baħar li jiftaħ suq ġdid għall-industrija tal-kostruzzjoni b'ħarsien sħiħ għall-ambjent. Imma l-futur huwa li mmorru f'proġetti ta' espansjoni, proġetti innovattivi fejn niggarantixxu xogħol tajjeb, xogħol ta' kwalità u infrastruttura aħjar għal pajjiżna. Dwar l-istudenti li qed jagħmlu diploma fin-nursing u li se jitħallsu nofs il-paga dovuta lilhom, Joseph Muscat qal li Lorenz Gonzi jemmen fl-istipendji bil-paroli biss, waqt li gvern ġdid jiggarantixxi u jsaħħaħ l-istipendji. Żied li l-Gvern ma sabx il-flus għall-istipendji ta' dawn l-istudenti, iżda mbagħad sab miljuni sħaħ għal ħafna konsulenti. Il-mexxej Laburista qal li kien ixxukjat jisma' li ċ-chairman tal-ETC tajt li l-kwistjoni ta' xogħol prekarju qed tiġi mkabbra, dikjarazzjoni li tikkonferma li s-sistema Gonzi PN hija maqtuwa mir-realtà. Temm billi fakkar li pajjiżna għadu mingħajr Ministru tal-Intern fil-waqt li reġgħu li gvern ġdid jagħti lil korpi dixxiplinati u lil protezzjoni ċivili id-dritt ta' sħubija fit trade union mingħajr dritt ta' strajk.